Kif il-Kummissarji Ewropej nominati bdew bil-magħruf grilling fejn jgħaddu minn skrutinju iebes biex jsibu posthom fil-Kummissjoni Ewropea ġdida mmexxija minn Ursula Von Der Leyen, tnejn minnhom diġà bdew bil-banda. Rovana Plumb mir-Rumanija u Laszlo Troxani mill-Ungerija lanqas biss għamluha għal famużi sessjonijiet ta' grilling li se jibqgħu għaddejjin sa 8 ta' Ottubru. Fil-fatt Kumitat Legali tal-Parlament Ewropew irrifjuta li jħalli lil dawn iż-żewġ persuni nominati biex għall-inqas ipoġġu għal grilling li jkun ikkaratterizzat minn mistoqsijiet ibsin u komplessi qabel mal-Parlament Ewropew jivvota fuq in-nominazzjoni tal-Kummissarju in kwestjoni. Dan il-Kumitat waqqaf lil dawn iż-żewġ persuni fuq possibilment konflitt ta' interess kif ir-Rumena u mifhum li twaqfet fuq xi self ta' flus li kienet ħadet fil-waqt li l-Ungeriż issemma fir-regolaritajiet li seta' kellu f'kumpanija li waqqaf 28 sena ilu. Dak li kien il-Kummissarju nominat mill-Gvern Ungeriż qal li sieħu passi legali kontra din id-deċiżjoni li qed tinbidel xieħ li mur għal smigħ biex imbagħad isir Kummissarju Ewropew. Kwestjoni li qed taħraq f'dan kollu hu li l-Kumitat Legali magħmul minn numru ta' membri parlamentari Ewropej ħadu żewġ voti u kien fit-tieni vot li għaddiet tal-maġġoranza li twaqqaf ħesrem lil dawn iż-żewġ kummissarji nominati. Ir-Rumena Rovana Plumb kienet nominata bil-portafoll ta' trasport filwaqt li l-Ungeriż Laszlo Troxani kien nominat li jkun il-Kummissarju għall-Espansjoni tal-Unjoni Ewropea. Issa jmiss li dawn iż-żewġ pajjiżi jidħlu f'trattattivi mal-President elett tal-Kummissjoni Ewropea Von Der Leyen biex iresqu żewġ ismijiet ġodda. Intant il-Kummissarju nominata Maltija Helena Dalli mistennija li l-4 wara nofsinhar tagħmel mas-sija u nofs twieġeb il-mistoqsijiet tal-membri parlamentari Ewropej. Helena Dalli hija nominata biex tkun Kummissarju għall-Ugwaljanza, portafoll intlaqa minn bostek kif Dr. Dalli ħadmet qatih anke f'Malta dan il-qasam. Fil-fatt kienu bosta qdiet internazzjonali li jaħdmu fil-qasam tal-ugwaljanza li laqgħu b'sodisfazzjoni n-nomina ta' Helena Dalli u l-portafoll propost lilha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.